Eżis Maltin u Għawċin. Nix nibda dal-messaġġ billi qabel xejn inwassal ix-xewqat tiegħi u ta' Marti għal-miliet ħieni lill-poplu Malti u Għawċi kollu. Din hija l-ewwel darba li qed tidħol fid-djar tagħkom fl-okkażjoni tal-festi tal-miliet bħala President ta' Malta. Għalija din hija okkażjoni ta' sinifikat kbir. Ħafna minnkom diġà tafu kif inħossni dwar dak li qed iseħħ f'pajjiżna. U naf li ħafna minnkom tħossukom l-istess. Kif diġà għedt nhar 13 ta' Diċembru bħalkom u magħkom inħoss imdejjaq u maħsud. Dan mhu żmien faċli għal ħadd. Iżda minkejja dan kollu nixtieq illum aktar minn qatt qabel li nżommu quddiem għajnejna l-valuri li nassoċjaw mal-festa tal-miliet. U napprezzaw it-tajjeb kollu li għamilna Maltin. Qed nirreferi għal-lealtà li l-familja, il-bżulija u l-ġenerożità tagħna. Mod speċjali permezz ta' dan il-messaġġ nixtieq nirriflettu dwar it-tifsira ta' dawn il-festi u kif dawn jistgħu jkunu ta' għajnuna kbira biex terġa' ssaltan l-għaqda fostna l-Maltin. Min-naħa tiegħi nixtieq ngħid grazzi lilkom, il-pubbliku b'mod ġenerali, għas-sostenn li tajtuni tul dawn l-ewwel xhur tal-Presidenza tiegħi, speċjalment fil-momenti l-aktar diffiċli. Irrid ngħid li sebt ħafna saħħa u kuraġġ fl-appoġġ tagħkom. Ngħidilkom grazzi wkoll talli qegħdin tħaddnu l-valuri u l-għanijiet li jien ħejjejt tal-Presidenza, ġifieri s-solidarjetà fil-mart, il-ġlida kontra l-faqar, l-inklużjoni u l-volontarjat. Għana l-Maltin l-ewwel ma tiġina f'moħħna f'dawn il-ġranet hija l-għożża u l-għada tal-familja. Ekku xieraq f'dawn il-jiem ta' festi, iżda wkoll matul is-sena kollha. Tajjeb li nħarsu lejn dawk il-membri tal-familja tagħna li forsi huma l-aktar vulnerabbli u nagħtuhom l-attenzjoni kollha li jeħtieġu. Jiena nixtieq li nżommu kull sens ta' tolleranza u ta' rispett, speċjalment fir-rigward ta' dawk li ma jaħsbuhiex bħalna f'kollox, jew forsi anki ma' min anki nibtet it-tensjoni bejnietna dal-aħħar. Ejjew nagħmlu l-almu tagħna biex nwarbu dan kollu u nħarsu lejn dak li jaqadna u mhux dak li jfridna. L-ispirtu tal-miliet jitlob minn għandna li nwittu ftit it-tensjoni ta' bejnietna. Is-solitudni hija kera u f'dan iż-żmien tas-sena tinħass ħafna aktar. Jien nagħmel appell lil kull wieħed u waħda minnkom biex idduru bil-morda tagħna bl-anzjani u b'min forsi m'għandux il-mezzi li jgawdi daqs membri oħra tal-familja. Tibqgħux birda quddiem min jinsab waħdu jew mċaħħad. Jiena ma nistax ma nagħmilx appell anki għal ġenerożità li għalija l-poplu Malti huwa tant magħruf. Kif tafu tajjeb matul dawn l-aħħar ġimgħat ingħatat spinta qawwija lil ħidma fil-ġbir ta' fondi għal Malta Community Chest Fund Foundation. Hemm bżonn ta' għajnuna kbira lil ħafna li għandna madwarna. Ħafna li jidhru u bosta aktar dawk li ma jidhrux. Nafu li dawn qegħdin ibatu fis-silenzju. Lil dawn obbligati ngħinuhom. Ma dak kollu li ġara u li għaddej m'għandux jeħel il-marit u mhux aċċettabbli li bas-sitwazzjoni politika inkissru wkoll kull tama ta' għajnuna għal minu batut. Ser ikun qed inserraħ fuq l-għajnuna tagħkom il-kol kemm inkom, speċjalment l-għada tal-miliet fis-26 ta' Diċembru fl-avveniment annwali tal-Istrina. Hekk kif qed joqrob il-bidu ta' sena ġdida, nagħlaq billi nistidinkom tħarsu lejn dak li tistgħu tagħmlu. Intkom fid-djar tagħkom, fl-iskejjel, fil-postijiet tax-xogħol tagħkom biex tgħinu l-pajjiżna jerġa' jieqaf fuq saqajh. Kulħadd għandu sehem xagħti u hawnhekk ukoll ser nkun qed inserraħ fuq l-għajnuna tagħkom il-kol kemm inkom biex flimkien nagħmlu sena l-ġdida waħda fejn kulħadd bl-ebda eċċezzjoni iħossu stmat u rispettat. Dan jista' jseħħ biss jekk kulħadd jerfa' responsabbiltajiet li jkun mobbi bihom, iwettaqhom b'onestà u bit-trasparenza u jpoġġi l-interess tal-pajjiż l-ewwel qabel kollox. Min-naħa tiegħi inwedkom li ser nibqa' nqiegħed l-interess tagħkom ilkoll quddiem għajnejja
f'kull pass u f'kull deċiżjoni mistennija minni. A few words to our foreign guests. I would also like to warmly acknowledge your presence here in Malta, wherever you come from and whatever your creed or religion. We welcome you to enjoy the Christmas festivities in our country as part of this extended Maltese family. We thank you for your contribution to our economy and for accepting our hospitality. Min qalbi nixtieq lilkom u l-familji tagħkom milli tħieni u sena ġdida mimlija barka, sliem u fuq kollox saħħa. Nirringrazzjakom.